il-kalendarju, parti mill-kalendarju ta' servizz pubbliku. Servizz pubbliku li jrid jipprovdi s-servizzi tiegħu kontinwament lin-nies jerfa' ġimgħa waħda li permezz tagħha jagħti għarfien tax-xogħol li jsir u inħarsu lura lejn dak li rnexxinna niksbu nħarsu l-qoddim biex nippjana aħjar. Matul din il-ġimgħa wieħed isib li nkunu qed nagħtu direzzjonijiet bħalma tajna llum f'dil-konferenza li hija l-ftuħ tal-ġimgħa servizz pubbliku, niltaqgħu mal-stakeholders li huwa parti mill-kwalità, mis-servizz ta' kwalità li rridu ma tistax tagħti servizz jekk inti ma tiffukax kompletament fuq il-klijenti tiegħek mingħajr ebda eċċezzjoni. U mbagħad anke għandna attivitajiet għall-familja bħalma għandna l-Open Day tal-Ammiri, bħalma għandna l-ftuħ tas-siti kollha ta' Heritage Malta. Dak kollu huwa parti minn din il-ġimgħa li kif saret parti mill-kalendarju tas-servizz pubbliku fuq bażi annwali. Ġalhom imdorrijiem servizzi pubbliċi li taċċesshom meta jkollok bżonnhom. Bl-artificial intelligence hemm opportunità qawwija li inti tipprevedi is-servizz li għandek bżonn, li aħna nipprevedu għalik is-servizz li se jkollok bżonn. Fil-qasam tas-saħħa miniera ta' xogħol li jista' jsir. F'servizzi oħra miniera oħra ta' servizzi. Allura se nibdew issa. Se nibdew qegħdin niddisuq diġà għandna xi proġetti li huma pilot projects fuq dan l-aspett biex aħna nieħdu l-esperjenzi tagħna. Hemm ukoll taħdidiet li jridu jsiru u niddeċiedu kif tidħol etika. Id-data tal-nies sa fejn tista' tintuża u sa fejn ma tistax tintuża. Aħna obbligati għax aħna servizz pubbliku li nagħtu l-eżempju kif għandhom jiġu kif isiru l-affarijiet. U fl-istess ħin naħdmu u nenfasizzaw fejn huma dawn l-opportunitajiet li jsiru. Xogħol li diġà beda. F'Ġunju li għadda varajna t-tieni viżjoni, l-ewwel viżjoni kienet 24/7. It-tieni viżjoni kienet il-Once Only Principle. Meta varajnija għalina dik hija lesta u bdejna naħdmu fuq il-viżjoni ta' wara. Li hija appuntu lejn servizz ta' eċċellenza dak li qed ngħidu llum. Jiġifieri t-tema ta' din il-ġimgħa servizz pubbliku hija lejn servizz ta' eċċellenza. U dik hija l-istrateġija li tibda fit-2022, però nibdew inħejju għaliha minn issa. Tħossok gburi li kont parti minn dan kollu. U ngħid għaliex. Għax dik hija l-kontabilità u dik hija l-governanza bil-fatti, fil-prattika. Jiġifieri meta aħna nagħtu rendikont kif twettaq il-budget, meta aħna nagħtu rendikont l-awditur ir-rakkomandazzjonijiet li għamel x'sar minnhom, meta aħna nagħtu rendikont ir-rakkomandazzjonijiet tal-Ombudsman x'sar minnhom, meta aħna nagħtu rendikont xi proċessi naqqasna. Dik hija l-accountability li hija r-raba' pilastru tal-servizz ta' kwalità. Dik hija l-isfida tal-AI. L-isfida tal-AI jittik ir-riżultat. Imma il-proċess li jwassal għal dak ir-riżultat mhux dejjem ikun ċar. U dak hija waħda mid-diskussjoni il-kbar li qed isiru internament kif iċ-ċittadin allura jibqa' jkollu viżibilità u allura kontabilità min-naħa tagħna ta' kif isiru l-affarijiet.